Ninstabu fil-Palazz tal-Vilena imbeda x-xogħol ta' restawr u ta' tiswija strutturali fil-palazz. L-ewwel fażi tinvolvi tneħħija ta' parti mill-ġebel u sferi tal-ġebel kif qed naraw fil-filmati wkoll biex ikunu jistgħu jiġu trattati f'pożizzjoni iktar aċċessibbli minn fuq il-bejt. Fl-aħħar ġimgħat sar scaffolding kif wieħed jista' jara l-scaffolding huwa ta' natura strutturali, sar u ntrama b'mod li jissapporti qed jisapport il-faċċata nnifisha sakemm qed isiru x-xogħlijiet kif ukoll qed joffri aċċess biex jiġu ittrattati il-fili u l-konsenturi li kienu żviluppaw ma' żminijiet. Apparti l-scaffolding li minħabba problemi ta' aċċess kellu jidħol kollu kemm hu bl-idej. Allura intrama ftit u l-proċess ħa żmien mhux ħażin biex isir. F'dal-fażi, fil-tieni fażi biex ngħidu hekk, intrama krejn kbir ta' ċerta kalibru, intrama n-naħa l-oħra tal-foss u bis-saħħa ta' dal-istess krejn aħna qed inniżlu l-ġebel bis-saħħa tan-nies li hemm fuq l-scaffolding u l-krejn li jinsab in-naħa l-oħra tal-foss, allura l-intervent seta' kien possibbli. Kien jinvolvi loġistika, kien jinvolvi ħafna permessi mill-awtoritajiet varji, sija dawk lokali, il-Kunsill Lokali, kif ukoll Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali biex inġibu konformità fl-idea ta' kif se jiġi attakkat biex ngħidu hekk il-restawr tal-palazz innifsu. Ta' min iżid ukoll li il-Palazz tal-Vilena ilu jiġi studjat u monitorjat biex ngħidu hekk għal ċaqliq strutturali, l-imdina qiegħda u s-swar tagħha qegħdin f'location li huma suscettibbli sfortunatament għal ċaqliq u ċaqliq anke strutturali mal-żminijiet u għal daqstant kienu saru anke strumenti mal-faċċati biex wieħed ikun jista' jimmonitorja kienx hemm ċaqliq strutturali. Fil-fatt għal dawn l-aħħar 13-14 sena jidher li movimenti u ċaqliq ma kien hemm kważi xejn u ġebel ċaqliq fil-ġebel ta' ċerta natura li wieħed għandu xi inkwieta qatt ma ġew innotati. Madankollu ittieħdet deċiżjoni li jinbeda l-proċess ta' restawr tal-palazz u mbdiet preċiżament dil-kantuniera biex aħna nkunu 100% ċerti li l-palazz u l-binja nnifisha ma toffri ebda tip ta' periklu assolutament ta' xejn lill-pubbliku u lil kull min juża l-post inkluż il-binja nnifisha.